Id-differenza bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni waqt Xarabank kienet waħda ċara. Min-naħa, Prim Ministru li spjega kif pajjiżna fl-aħħar 5 snin ħoloq 20,000 post tax-xogħol, ġab records fit-turiżmu, investiment fis-saħħa u l-edukazzjoni u ħoloq opportunitajiet ġodda żgħażagħ u l-ħaddiema. B'kuntrast, spikka Joseph Muscat illi ma rridx jgħid se jbiddel mid-direzzjoni ekonomika ta' pajjiżna qed jibqa' jaħbi ir-rapport dwar l-enerġija u ma jridx jgħid minn fejn se jġib il-flus biex ikompli għaddej l-investiment fl-edukazzjoni u l-ħolqien tax-xogħol. Waqt l-ewwel dibattitu bejn il-mexxejja f'din il-kampanja elettorali, il-Prim Ministru rrefera l-aktar minn darba għal pariri ħżiena li tal-kap tal-Oppożizzjoni fl-aħħar snin. Tista' lil poplu tagħna tispjegalu x'rid tgħidli meta Ċipru kienu jmexxu aħjar minni. Tista' tagħtini parir issa quddiem kulħadd x'għamlu aħjar Ċipru jew x'kelli nagħmel jien aħjar biex nagħmel bħal Ċipru li issa bħalma jaf kulħadd Ċipru qegħdin f'diffikultajiet kbar. F'Xarabank Muscat ma weġibx meta mistoqsix se jbiddel jekk ikun fil-poter minn dak li kiseb pajjiżna s'issa. Wieġeb il-mistoqsija x'ħadd biddel fid-direzzjoni sa timxi bħal Ċipru inti jien ma mxejx bħal Ċipru int x'ħadd biddel. U hawnhekk Lorenz Gonzi poġġa aktar mistoqsijiet għal kap tal-Oppożizzjoni li Muscat baqa' ma weġibx. Int minn fejn se ġġib il-flus għal dal-affarijiet kollha. Aħna qegħdin nespandu l-università. Int minn fejn se ġġib il-flus biex tkompli hekk. Aħna tajna mediċini b'xejn inkluż għall-kanċer. Int minn fejn se ġġib il-flus biex tagħti il-mediċini u s-sostni dan kollu. Dan nies iridu jifhmu. Meta tkellem dwar l-enerġija Muscat qal li l-Malta Labour Party ilu 3 snin jaħdem fuq l-istudju biex jagħmel roadmap dwar dan is-settur. Iżda f'Xarabank reġa' sostna li ma jridx jippubblika dan ir-rapport fil-waqt li ħarġu aktar dubji dwar il-prezz illi qed jippreżenta l-Malta Labour Party għal kull unit tad-dawl. Ħadd mhu ser jintrabat li jiggarantilek prezz għal 25 sena aqqas għal 10 snin. Issintom x'għamiltu? Intom qedtunna quddiem it-television li sattatuna kopja ta' kuntratt li jkun għal 10 snin bil-prezz marbut. Inna nistennew 10 ijiem. Għadna ma rajna xejn minn dan kollu. Anke chairperson tal-Alternattiva Michael Briguglio esprima ruħu xettiku kemm dwar il-prezz li qed jikkwota l-Labour kif ukoll dwar it-time frame tal-proġett. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru fakkar li l-esperti kollha kemm huma qed jgħidu li din il-proposta ta' Muscat ma tistax issir. Huwa tal-mistħija kif il-Malta Labour Party qed iżeffem fin-nofs il-marda tal-kanċer f'dan l-argument politiku. Aru kaza li użajtu l-argument tal-kanċer u tal-mart meta issa ħarġu l-esperti u qed jgħidulkom huma wieħed wara l-ieħor. It-tabib Kalvanja illum qalilkom mhux vera illi dal-argument tal-kanċer marbut mal-power station. Mhux vera. Lorenz Gonzi tenna li dak li qed jgħid Muscat dwar il-kontijiet tad-dawl mhux veru u kulħadd qed jgħid illi l-aħjar soluzzjoni għal pajjiżna huwa l-pipeline tal-gass. Mhux vera li se jonqsulkom il-kontijiet, sa jolew. Mistoqsi mill-preżentatur Peppi Azzoppardi għaliex il-Malta Labour Party qed iżomm ir-rapport tiegħu moħħbi minkejja li kien wieħed li se jippubblikah, Muscat għażel li jaħrab milli jagħti tweġiba. Imma għalfejn qed jaħrab mill-mistoqsija għajd. Le, għallek dal-kuntratt sa turujunna, dal-kuntratt sa toħorġu turuna kif tistgħu tiggarantixxu dal-prezz għal perjodu ta' żmien. Min barra li l-Prim Ministru f'dan id-dibattitu televiżiv ġie interrott kemm il-darba mill-kap tal-Oppożizzjoni. Muscat min-naħa tiegħu għażel li ma jweġibx għal kritika bla bażi li qed jagħmel fuq ir-riżultati ekonomiċi ta' pajjiżna. Għadek kif qedlu lill-Prim Ministru illi tiġa kissir tal-ekonomija, m'hemmx għalfejn jkissru aħna, allura kif huwa qed tipproponi li il-budget se żommu kważi kollu. Hekk inkissra l-ekonomija, kif tista' żomm dak il-budget? Ma ndaħlux l-inċertezza ġew. Imma kif tista'? Biex inqajmuha fuq saqajja l-ekonomija għax Fit-tmiem dan id-dibattitu, Lorenz Gonzi wassal messaġġ ċar. Biex inkomplu nimxu bħalma mxejna f'dal-5 snin hemm bżonn finanzi fis-sod. U l-gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista f'dal-25 sena, mhux f'dal-5 snin biss, f'dal-25 sena wera li huwa kapaċi iżomm il-finanzi ta' pajjiżna fis-sod u jġib il-pajjiżna l qudiem b'mod li jgawdu l-familji tagħna, tgawdu intom, igawdu t-tfal tagħna u ngawdu l-kol kemm aħna. Hekk Malta tiqpa' tagħna l-kol, il-qbija ma naslux, irrid ikollna futur fis-sod, finanzi fis-sod u mbagħad il-pajjiżna nkunu nistgħu ngawduh kollha kemm aħna. Robert Cremona, Net News.